Skit assolut min-naħa ta' Roberta Bela fuq l-istorja li vinta din il-ġimgħa dwar is-suppost kontrabandist li ju stess qal li jiltaqa' miegħu. F'attività ta' iktar minn siegħa wara ġurnata li fiha ma affaċċjax il-ġurnalisti, il-Prim Ministru prova jnessi dak li kien qal fil-jum ta' qabel. Minflok għażel li jitkellem u jirreaġixxi għal proposta li nieda l-Partit Nazzjonalista aktar kmieni matul il-ġurnata rigward it-tnaqqis tat-taxxa fejn talab lill MP Thomas Bajjada jikkalkulalu hu. 1200 Thomas aħdem il-ftit kemm tiġik jogħġbok? Bil-kredibilità ta' Bela tkompli nieżla dejjem l-isfel u bil-paniku ikompli jirrenja fil-Partit Laburista. Roberta Bela nessa li għandu proġett maġġuri dak ta' trasport tal-massa li mhuwiex kostit fil-manifest tiegħu stess. Għalkemm, ironikament, ftaħar li l-costings irridu jkunu tajbin. Il-korrettezza ta' kull costing. Dik hija kruċjali. Qabel tkellem dwar l-azzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea fejn beżza li din tista' tieħu passi kontra gvern ġdid nazzjonalista, meta fil-verità l-uniċi passi li ttieħdu fl-aħħar snin kienu il-grey listing u l-excessive deficit procedure. Kummissjoni Ewropea tiġbdilna widnejna jekk il-budget tagħna ma jikkonformax skont ir-regoli Ewropej. Fil-mellieħa, Roberta Bela reġamel l-istess weda li ilu jagħmel snin sħaħ lid-dilettanti tal-motorsport. Iċ-ċirkwit u dak iċ-ċirkwit se jsir. Intant fost il-proposti li semma b'tant pompa Roberta Bela kien hemm dik tal-5,000 euro għal kull wilt, proposta kkupjata minn dik tal-Partit Nazzjonalista, iċ-Child Trust Fund.